Grupp ta' żgħażagħ dilettanti tal-logħba popolari Tekken qed jaħdmu bla qiegħda biex jippruvaw iġibu lil pajjiżna fuq il-mappa tat-Tekken World Tour. Matul il-ġurnata tas-Sibt sar wieħed mit-turnej organizzat minn grupp magħruf bħala Visionary Iron Team, turnew li ġabar flimkien aktar minn 70 kompetitur u 20 ta' persuni li attendew biex isegwu dak li kien għaddej. Net News tkellem ma' Kimberly Kauki, waħda mill-organizzaturi tat-turnew u fundatriċi ta' Visionary Iron Team. Il-ħolma tagħna hija li nġibu Tekken World Tour hawn Malta, ġifieri hopefully dan is-suċċess bis-saħħatek nġibu Tekken World Tour hawn Malta. Għal dan it-turnew għall-ewwel darba għal turnew simili f'Malta kien hemm ukoll il-parteċipazzjoni ta' diversi kompetituri barranin b'mod speċjali mill-Italja. Questo torneo è molto ben organizzato sia per il mangiare, per come viene gestito, i vari gironi. E mi sto trovando bene personalmente. Tkellimna wkoll ma' wieħed mill-kompetituri Maltin li rebaħ l-aħħar żewġ turnej li saru. Jispjega kif għalih din mhijiex sempliċement logħba imma warajha hemm sigħat ta' dedikazzjoni. Jiena nilagħba forsi 10 sigħat f'ġimgħa. Sodisfazzjoni tik. Bħala logħba vera toġobni u ħobb nara wkoll Tekken World Tournaments li hija l-ħolma tagħna li forsi xi darba nġibu Tekken World Tournament għaw Malta. Il-Tekken World Tour jieħu l-kompetituri madwar id-dinja minn Hong Kong għall-Istati Uniti, bit-Tajlandja sal-Kuwait, il-Korea u l-Awstralja fost oħrajn. U min jaf, forsi fis-snin li ġejjin Malta wkoll tista' tkun inkluża fl-iskeda.